Tnediet skema ġdida ta' restawr ta' bini antik fir-Rabat Għawdex b'investiment ta' 5 miljun euro li ġej minn fondi Ewropej. Dan tħabbar il-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri li stqar li l-Gvern irnexxielu jitrasforma il-Belt Valletta u issa jmiss l-Belt Kapitali Awċija. Il-proprjetajiet residenzjali li jinsabu fiż-żona ta' konservazzjoni urbana tar-Rabat u li qatt ma benefikaw minn skemi simili tal-Awtorità tal-Ippjanar huma eligibbli. Iż-żewġ skemi huma proprjetajiet fih dan il-UCA jistgħu jkwalifikaw għal massimu ta' 15,000 euro u proprjetajiet skedati għal grat wieħed jew tnejn jistgħu jkwalifikaw għal massimu ta' 25,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal kif l-awtorità fil-futur qrib se jkollha numru ta' skemi oħrajn għal kull reġjun. Se tkun qiegħda tagħmel numru ta' skemi oħrajn fuq bażi nazzjonali fejn għal kull reġjun ħankunu qegħdin inħabbru skemi u inizjattivi simili għal dawn imma mod aktar wiesa fejn ħankunu qegħdin nagħtu fondi apposta għal proprjetajiet kollha kemm kummerċjali u kemm residenzjali li jaqgħu within l-urban conservation areas tagħna. Il-Ministru Camilleri qal li dan huwa investiment kruċjali li jkompli wri l-impenn tal-Gvern lejn il-preservazzjoni tal-wirt storiku tal-Gżira. Din hija skema propju intiża sabiex insebbħu iċ-ċentru tal-irħula u tal-ibliet tagħna, ċentri arkitettoniċi li mhux biss minn tal-restawr ikun qed igawdi l-proprjetarju iżda jkun qed igawdi propju wkoll il-pubbliku in ġenerali b'viżwal mill-isbaħ propju tat-toroq tagħna. L-iskema tinsab miftuħa u qed jista' jsib aktar informazzjoni fuq is-sit tal-Awtorità tal-Ippjanar.